Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor sejjer inħejjilkom post il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija jkun nixtieq li nagħmlu l-lezzjo divina tagħna billi mmorru bil-ħsieb tagħna nerġgħu u nirriflettu fuq dan Ġesu li hu id-dawl tagħna. Konna qegħdin nitkellmu d-darba l-oħra mill-lama minn twelidu, kapitlu 9 mill-Vanġelu ta' San Ġwan, fejn bdejna nqablu anki mal-ama ieħor Bartilmew li dan beda jgħajjad kemm jiflaħ ħalli Ġesu jfejqu. Imbagħad rajna l-ama minn twelidu li mhux hu li ħal inizjattiva biex ifiq, imma Ġesu resaq leħ biex itih id-dawl. L-ama Bartilmew kienu li ħal inizjattiva biex Ġesu jfejqu. L-ama li qegħdin nitkellmu minnu f'San Ġwan kien Ġesu li resaq leħ, Ġesu għadda u raħ jitlob il-karità. Kien staġġnat, kuntent anki b'żewġ soldi. Forsi anke aħna eżis semmija il-problema tagħna hija dik, drajna nittalbu, drajna, allura Ġesu jurina li l-ħajja mhix hekk sewda, il-ħajja mhix rassenjazzjoni le mhijiex. Il-ħajja hija iżbaħ milli aħna nagħmluha iva. Hija ħafna iżbaħ milli aħna nagħmluha. U għalhekk irid jaqlana minn din is-sitwazzjoni Ġesu tagħna. Huwa jrid itina possibilità li jiena u int ikollna l-ħajja tagħna fil-milja tagħha. Ngħix nara u possibbli li jiena nfiq u possibbli li jiena nara. U Ġesu hawnhekk qed jieħu l-inizjattiva kif ġa semmejna. U qed joħodha għax jaf li aħna ma niċċaqalqux inkella. Inkella le ma niċċaqalqux. X'ra meta fetħulu għajnejh dak l-ama minn twelidu, x'ra? X'naraw jien u int meta jinfetħulna għajnejna? U x'naraw? Naraw il-ħnina Talla fuq dunubietna. Li minkejja li aħna dnibna li webbisna rasna, minkejja li rnexxilna nobodu lil dik il-persuna, minkejja li rnexxilna nejru nsektsku kontra dik l-oħra, minkejja dnubiet kollha li jien u int għamilna, minkejja anke l-impurità tagħna, l-infedeltà tagħna, nindunaw li Alla lili u lilek ħobna. U dik hija xi ħaġa li sperimenta l-ama. Li jara li Alla jħobbu, li Alla għandu pjan sabiħ għalih, li jara li Ġesu kien mibgħut biex ifejjaq il-ama tiegħu. Iva kien mibgħut f'dik it-triq biex propju jfejjaq l-ama minn twelidu. Għalhekk ġie Ġesu biex ifejjaq il-ama tiegħu. Eżis semmija. Ġesu tagħna għalhekk jiġi fil-ħajja tiegħek u tiegħi wkoll biex ifejjaq il-ama tagħna. Biex jurina x'naraw mbagħad meta jiftħilna għajnejna, naraw kemm iħobbna. L-imħabba kbira Talla li aħna forsi qatt ma rnexxielna naraw fil-ħajja tagħna. Għalhekk eżis semmija l-ama jaraf li Ġesu hu l-uniku ħellis tiegħu. Imma dan jarfu jekk indunajtu wara li fejqu. Qabel ma kienx jaf min hu Ġesu. Qabel ma irrealizzax x'kapaċi jagħmel Ġesu, imma wara li fejqu induna li Ġesu huwa l-ħellies tiegħu. Differenti veru mill-lama ta' Ġeriko, Bartilmew għedna dritt qabad jgħajjat għax induna li Ġesu seta' jkun il-ħellies tiegħu qabel ma fejqu. Fil-fatt għalhekk beda jgħajjat Ġesu bin David ikollok ħnina minni qabel ma fejqu. Dan le. Dan l-ama li qrajna fuqu għaraf li Ġesu huwa l-ħellis tiegħu biss wara li fejqu. Aħna wkoll eżis semmija għandna bżonn inħossu l-fejqan ta' Alla biex narfu li hu l-uniku ħellis tagħna għax aħna qabel ma naraw xejn. Kif ġralu l-ama minn twelidu. Importanti li naraw permezz tal-esperjenza li Alla huwa qawwi fil-ħajja tiegħi u tiegħek permezz tal-esperjenza. Għax il-fidi hija frott l-esperjenza. Aħna nikbru fil-fidi permezz tal-esperjenza, permezz ta' dak li naraw u immissu bidejna. Immissu bidejna l-opra Talla f'ħajjitna.
Il-fidi semmija hija frott l-esperjenza. Għalhekk għallajtina li aħna infiqu fiżikament jew spiritwalment imbagħad narfuh mill-opra tiegħu f'ħajjitna. Dan Ġesu jaħdem f'ħajjitna u meta narawh jaħdem narfu li hu verament il-Messija, li hu l-Mulej. Kemm hu veru Ġesu juri ruħu bil-mod lil dan l-ama. Mhux mill-ewwel qallu jien il-Messija, jien li bentalla jien bin il-bniedem, mhux mill-ewwel. Imma bil-mod dan l-ama beda jiskopri min hu Ġesu. Iktar ma għadda żmien iktar skopra dan ir-raġel li dak li fejqu kien Ġesu. L-ewwel għarfu sempliċement bħala wieħed raġel. Meta saqsewh, għallhom wieħed raġel hu jismu Ġesu, s'hawnhekk wasal. Wieħed raġel jismu Ġesu. Imbagħad wara meta staqsewh il-Fariżej, min tgħid li hu? Qal dak profeta. Mela min raġel jismu Ġesu għadda pass iktar il-qudiem u skopra li Ġesu kien profeta, imma fl-aħħar meta Ġesu iltaqa' miegħu u wara fl-dak li kellu quddiemu kien issa mhux sempliċi bniedem, lanqas profeta imma kien bin il-bniedem, il-Messija li bentalla u hawnhekk niżel għall-kubtejħ u adurah. Mela, ir-rivelazzjoni ta' Kristu lil dan l-ama kienet progressiva. Palma mhux veru anki aħna fil-ħajja tagħna bil-mod niskopru minnu Ġesu. Iktar ma jien għandi esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tiegħi, iktar ħaniskopri min hu dan il-Qaddiż Ġesu fil-ħajja tiegħi. Interessanti li l-ama kull meta jissaqsuh il-Fariżej dejjem jispiċċa biex jagħti xhieda konkreta ta' dak li kien għadda minn għalih. Dejjem jgħid kont ama u issa qed nara. Mela din hija x-xhieda tiegħu, kont ama u issa qiegħed nara. Huwa dejjem wieġeb billi jirrakkonta l-esperjenza tiegħu. Ma joqgħodx jgħid ħafna lezzjonijiet tal-katekiżmu li aħna ħafna drabi nafu bl-amment, imma jgħid l-esperjenza ta' ħajtu, jgħid minn xi xadda, qabel kont ama, issa qed nara. Aħna x'ngħidu, x'nafu? Ġesu hu li bentalla, nafu li Ġesu ġie fid-dinja, miet sal-buħ, qam minn beluwiet, tela fis-sema, qiegħed in-naħa tal-lemin u minn hemm irid jerġa' jiġi għalina. Insomma, katekiżmu. Imma int fil-ħajja tiegħek, fejn qiegħed Ġesu Kristu? X'inhi l-esperjenza tiegħek ta' Ġesu Kristu? Mhux il-kliem, mhux dak li tallimt bl-amment meta kont il-mużew, jew forsi tallimt it-teoloġija, mhux dak. Dak jimlilek moħħok, imma ma jemlilekx qalbek. X'inhi int li qed tisma' l-esperjenza tiegħek ta' Ġesu Kristu? Dal-bniedem wara li hu fieq mill-lama tiegħu kien kapaċi jirrakkonta x'għamillu Ġesu. Kien kapaċi jirrakkonta. Int kapaċi tirrakkonta? Lilek x'għamillek Ġesu? Jew m'għamillek xejn lilek Ġesu? Jew kollox duħħan, kollox sparixxa, kollox mar fil-vojt. Jew Ġesu għadda mill-ħajja tiegħek u lanqas biss indunajt. Importanti semmija biex il-ġenerazzjoni tal-lum jirċievu xi ħaġa, irridu ngħaddu minn ħafna tpaċpiċ li għandna għall-verità tal-ħajja tagħna. Il-poplu tissa m'għadux jemmen fit-tpaċpiċ ta', imma importanti għall-bniedem tal-lum li ntuħ xhieda u esperjenzi mhux tpaċpiċ. Għalhekk aħna meta nkunu quddiem in-nies inutli noqogħdu ngħidu ħafna pritki u nirrakkuntaw ħafna affarijiet għax dak li jkun jimla l-moħħu dak il-ħin imma wara jtir kollox mar-rieħ. Dak li jibqa' fil-ħajja tal-bniedem hija l-esperjenza tiegħek li inti ttieħ, l-esperjenza tiegħek. Dak li trid id-dinja tal-lum semmija. Fejn rajtu l-Ġesu inti? Fejn iltaqa' miegħek Ġesu? Hemmhekk iridu jkunu jafu n-nies. Fejn iltaqa' miegħek
personali. Jien nisma' ħafna mod speċjali żgħażagħ li jgħidulek x'bajt sister dan kemm iddum tisma' l-istess kliem, dejjem l-istess storja. Isaqsuk għaliex importanti daqshekk għalik Ġesu. Iridu risposta. L-eżempju tal-ħajja tiegħek. Iridu jaraw mhux ħafna kliem, imma eżempju, esperjenza. Int li qed tisma' li għandek 40, 60, 70 sena jew iżjed li ilek tgħix tant ekku din il-ħajja ma' Ġesu u forsi min jaf kemm muntanji ta' qudies għandek u talb divers. Imma taf tgħidli fejn iltqajt miegħu lil Ġesu Kristu? Tista' tirrakkuntali fejn iltqajt miegħu lil Ġesu? X'esperjenza kellek tiegħu? Irrakkuntali. Dawn in-nies ta' madwarna jgħidulek li jixtiequ il-fatti ħanaraw. Hemm xi ħaġa li tista' tirrakkuntali jew xejn. Jekk xejn, mur itfgħu il-barra dak li tallimt għax ma jfisser xejn. L-ama minn twelidu hawnhekk jagħti xhieda ta' Ġesu Kristu bil-fatti ta' ħajtu. Ara, qabel kont tama, issa nara. Hemm ħaġa iktar sempliċi minn din? Għalih ma kienx diffiċli biex jagħti l-esperjenza tiegħu qabel kont tama, issa qed nara. Faċli, imma għandu esperjenza, ħajja. Int li qed tismani, għandek xi esperjenza ħajja. Tista' tgħidha l-esperjenza tiegħek jew lanqas tista' ssiba. Eżis semmija, kemmu tajjeb li nifqu ftit u nirriflettu. L-ama jaf lilu nnifsu sewwa. Jaf iwieġeb l-esperjenza ta' ħajtu. U intu jien. Issa nagħmlu ftit riflessjoni fuq frażi li laqtitni ferm f'din is-silta li qed nirriflettu u li tant jagħmel enfasi fuq għal-mulej meta qalilna attenti mill-ħmira tal-Fariżej. Il-kapitlu 9 jispiċċa propju hekk. Xi wħud mill-Fariżej li kienu hemm madwaru semgħuh jgħid dan il-kliem u saqsewh. Aħna wkoll omja, weġibhom Ġesu qalilhom li kieku kontu omja ma kontux tkunu ħatja ta' dnub. Immissa qegħdin tgħidu aħna naraw, mela dnub tagħkom għadu fuqkom. Noqdu attenti eżis semmjaħe mill-ħmira tal-Fariżej. Huma fil-fatt omja u jgħidu li jaraw, għalhekk id-dnub tagħhom jibqa' fuqhom jgħid Ġesu. Dawk li jgħidu li jaraw fil-fatt huma omja. Nirrifletti u inti rrifletti miegħi. Saqsi lilek innifsek ma min notjien mal-Fariżej dawk li jgħidu li jaraw, pulikarja, jaħsbu li huma xi ħaġa, jew man-naħa tal-ama minn twelidu. Hawnhekk nixtieq nagħmel ftit mistoqsijiet li jgħinuna għar-riflessjoni personali. Illum il-mulej jixtieq ikellmek lilek iva lilek personali, għalik il-kelma llum eżis semmija. Nistaqsik. Int kont tamja spiritwalment qed ngħid, jekk kont tamja x'ma kontx tara. L-ama ma jarax, int x'ma kontx tara. U illum x'qiegħed tara. Ma kontx tara u llum qed tara, ġrat xi ħaġa, xi esperjenza li kellek, x'qed tara jekk qed tara. Kif infetħulek għajnejk? Din is-sentenza kif infetħulek għajnejk, il-ħin kollu bdiet tiġi ripetuta fis-silta li qed nirriflettu llum. Int kif infetħulek għajnejk? Tantu hekk li xeba dan l-ama jirripeti l-istess storja, għallhom jaqgħu tridu ssiru dixxipli tiegħu intom ukoll għax dejjem tirripetu l-istess ħaġa u dejjem tistaqsuni l-istess mistoqsija, kif infetħulek għajnejk? Issa l-istess mistoqsija nagħmluha lilna nfusna. Fil-fatt l-ama mill-ewwel tal-esperjenza tiegħu. Dak għamil li tajn majnejja batni ninħasel u fiqt. Jien kif infetħuli għajnejja? Int b'mod spiritwali, għajt, kif infetħulek għajnejk? Taf jew ma tafx? U l-aħħar mistoqsija din hija l-istess mistoqsija li jagħmlulu l-Fariżej ħafna drabi. Xi tgħid qalulu dwar dak li fetaħlek għajnejk? Dan qalilhom dak profeta. Għax kieku mhux ġej minn Alla ma jistax jiftaħ għajnejn wieħed ama mitwelid.
int li qed tisma', xi tgħid dwar dak li fetaħlek għajnejk, jekk għandek għajnejk miftuħin. Kun konkreta, xi tgħid dwar Ġesu, x'għandek tirrakkonta. Kemmu tajjeb li nifqu ftit minuti llum, insibu dawn il-ftit minuti, intu għomlu l-mulej, għax iridna li nwieġbu dawn il-ftit mistoqsijiet. Għallhom Lama, dak ma jistax ikun li hu bniedem kwalunkwe jew midneb ma jistax jagħmilhom dawn l-affarijiet u ta' definizzjoni hekk sabiħa ta' Ġesu Lama. Int xi tgħid? X'definizzjoni se tagħti ta' Ġesu? Eżis semmija, naħseb li sbaħ definizzjoni li nistgħu nagħtu ta' Ġesu li huwa dejjem kostanti fl-imħabba tiegħu lejk u lejja. Isimgħu din is-silta mużikali li jisimha Strong and constant is my love u naraw u x'veru li qed ngħid. Eżis semmija, ekku rajna fir-rakkont ta' Lama mod ċar kif tista' tiltaqa' ma' Ġesu u timxi warajh. Segwejnieh lil dan Lama tal-Vanġelu jgħaddi minn proċess li jwasslu għal fejqan fiżiku u spiritwali. U hekk din il-kelma li qegħdin nisimgħu llum trid wassal lilna għal proċess, għal fejqan, jekk forsi mhux fiżiku, imma almenu fejqan spiritwali. Għallimna ferm ukoll ir-rakkont ta' Lama Bartilmew li minn bil-qiegħda fil-ġenb tat-triq huwa jispiċċa miexi wara Ġesu fit-triq. Din is-silta hija messaġġ ċara liku għalija wkoll li rridu ngħaddu minn proċess ta' fejqan. Immorru għand Ġesu huwa l-aqwa tabib tagħna, huwa lest jilqana fil-klinika tiegħu biex minn hemmhekk noħorġu imlibsin bl-imħabba tiegħu u mfejqin bil-ħniena u l-ħlewwa ta' qalbu. Nitalmu minn dawn iż-żewġ protagonisti tagħna llum tal-laba omja, Bartilmew u Lama minn twelidu tal-laba għax ma kellhomx il-possibilità li jaħdmu biex jaqilgħu ħobżhom, iridu jittalbu. Il-fiduċja kollha tagħhom kienet qiegħda fin-nies li jagħtuhom il-flus, li jmorru jaqduhom, li jwassluhom fejn għandhom bżonn. Ma jarawx għax neqsin mid-dawl u forsi kienu neqsin ukoll mid-dawl veru li huwa Kristu fil-ħajja tagħhom. Bħalma nkunu aħna kultant u ġveru neqsin mhux tant mid-dawl fiżiku
imma mid-dawl veru li hu Kristu fil-ħajja tagħna. Saħansitra l-ama ta' Ġeriko ismu jħallih bla identità. Bartilmew bl-Aramajk ifisser bintimew. Lanqas nafu ismu sewwa. Hekk inkunu jien u int, u forsi preżentement hekk tinsab jint li qed tisma' tal-laba, omja u bla isem minħabba l-mar tal-ġisem imma aktar tar-ruħ li ninsabu fihom. Dak it-tallab Bartilmew u lama l-ieħor. It-tnejn bil-qiegħda fil-ġenb tat-triq. Hija pożizzjoni passiva li tħallihom hemm fil-ġenb mingħajr ebda moviment u dinamiċità. Kważi mifluġin barra li huma omja dawn. U minna ma jkunx ukoll xi darba jew oħra fil-ġenb ta' triq jew għax inkunu warbuna l-oħrajn, jew warrabna aħna, jew għax inkunu dbedna aħna min jedna. Inħarsu ftit fid-dettall lejn lama Bartilmew li ħa l-inizjattiva hu għax għandu xi ħaġa speċjali x'jallimna. Isimgħu, dan sema li kien għaddej Ġesu. Imnalla ma kienx trux ukoll da. Sema li kien għaddej Ġesu u din kienet l-okkażjoni tad-deb li ġietu. Kemm huma importanti jeżis semmija is-smieħ tal-kelma talla. Kemm huwa importanti li jien u int ma nittarxux u nisimgħu leħen il-mulej. Il-kelma tal-lum hija kelma forte. Nisimgħu leħen il-mulej u naraw xi jrid jgħid u jwissi lil kull wieħed u waħda minna llum permezz ta' din il-kelma. Ma ninsewx il-frażi li tgħid jekk illum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Mela Bartilmew sema li kien għaddej Ġesu u x'għamel. Qabad jgħajjad u din kienet reazzjoni qaddisa. Għax bekk Ġesu semgħu azzjoni deċiżiva. Semma leħnu bħalma nagħmlu aħna meta mmorru l-ground. Kemm insemmaw leħenna, anke jekk forsi fi knisja ma tantx insemmaw hux veru. Tajtax forsi ma nkunux konvinti minn dak li nkunu qegħdin ngħidu. X'beda jgħajjad Bartilmew? Li rrid u kien verament deċiż li dan Ġesu ifejqu. Isimgħu xi jgħid. Bin David qallu, ikollok ħniena minni, it-talba li toħroġ mill-qalb, it-talba li tibda tfejjaqna minn ġewwa, hija t-talba li turi l-umiltà fil-bniedem u l-fiduċja f'Alla. Għal din it-talba Ġesu ma jistax jiskot eżis semmija, ma jistax jiskot. Sejħulu spiss, Ġesu, bin David, ikollok ħniena minni. U Ġesu juri il-ħlewwa tiegħu. Għallhom sejħulu. U dan Bartilmew x'għamel. Mimli ferħ tajjar il-mantar minn fuqu, qabes fuq riġlejh u mar ħdej Ġesu. Mela minn bil-qiegħda la Ġesu sejjaħlu iqum anzi tajjar qabes mar 3 verbi li juru azzjoni u moviment qawwi. Issa iva ġie fi triq m'għadux aktar fil-ġenb. Kemm il-darba semmija aħna nkunu mottijin bil-mantar tagħna, magħluqin f'bozza, protetti bis-sigurtajiet tagħna. Il-laqgħa tiegħi ma' Ġesu isimgħuha din hix importanti ħafna. Il-laqgħa tiegħi ma' Ġesu titlob li ntajjar dak il-mantar, li naqbes fuq riġlejja u li mmur bil-qalb fiħdan dak li jista' jgħinni. Iva kuraġġ, hemm xi ħadd li jista' jgħin lili u lilek. Oqrob lejh. Oqrob lejh. Anzi, Ġesu qed jgħidlek u stess bil-qawwa llum. Oqrob lejja. Mela dak tajjar il-mantar qabes u mar. U meta Ġesu saqsih, xi tridni nagħmillek? Dak kien pront qallu li nara Mgħallem. U Ġesu bis-soltu ħlewwa u modrija tiegħu qallu, mela le, il-fidi tiegħek fejqitek. U dak minnu fih beda jara
u baqa miexi warah fit-triq. Dik sorpriża, Ekku eżis semmija, nittieħdu minn Bartilmew. U issa stess kull wieħed u waħda minnkom tgħid lil mulej dak li għandha bżonn tfiq minnu u l-mulej żgur imexxina pass minn tarġa l-oħra lejn l-arfin tagħna bħal nies li għandhom bżonn il-fejqan. U min m'għandux eżis semmija min. Ejjew bħal Bartilmew namlu esperjenza tal-imħabba u l-ħniena talla. Nindunaw li l-veru fejqan tagħna nsibuh fina nfusna, jiġifieri fil-fidi tagħna, għax wara kollox hija l-fidi tagħna li tfejjaqna. Ekku, bħal dawn iż-żewġ omja noħorġu rebbieħa, imfejqin u nibqgħu mixjin fit-triq wara dak li tagħna il-fejqan. Tajjeb hux veru li nitolbu lil mulej biex din il-kelma li temana biha llum nħalluha tinżel f'qalbina biex tagħmel fina il-frott meħtieġ. Ngħidulu, Missier Qaddis, aħna nirringrazzjawk u nfaħruk talli inti jogħġbok tkellimna permezz ta' kelma oħra qawwija llum. Kelma importanti fil-ħajja tagħna li trid turina ir-realtà ta' ħajjitna u fl-istess ħin trid tagħtina tama din il-kelma tal-lum li inti il-mobgħut li se tfajjaqna. Nitolbuk mulej tenna nifrekwentaw il-klinika tiegħek u flimkien mal-ama intennulek li nara Mgħallem, li nara. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm il-paċi miegħek.